Mexxejja ta' 6 pajjiżi fl-Unjoni Ewropea fosthom il-Prim Ministru Robert Abela fil-kapitali tal-Awstrija, Vienna, fejn attendew għal konsultazzjoni dwar l-aġenda strateġika l blokk Ewropew biex tkompli tieħu l-forma l-istruttura ta' prioritajiet li l-Unjoni Ewropea se tkompli taħdem fuqhom anke fil-mandat il-ġdid tal-5 snin li ġejjin. Flimkien mal-Prim Ministru Abela il-mexxejja ta' Ċipru, Danimarka, Latvja, Slovenja u Slovakkja. It-taħdidiet fil-Kanċellerija Federali fi Vienna, l-Awstrija, tmexxew mill-President tal-Kunsill Ewropew Charles Michel u miegħu d-darba bħala l-pajjiż li qed jospita dawn il-konsultazzjonijiet il-Kanċillier Awstrijak Karl Nehammer. Iżda x'inhuma dawn il-konsultazzjonijiet? Kien il-President tal-Kunsill Ewropew innifsu Charles Michel illi fis-summit informali fi Spanja fi Granada is-sena l-oħra kien vara dawn il-konsultazzjonijiet li fihom ilaqqa kull darba grupp ta' mexxejja. Dawn flimkien jiddiskutu l-aġenda strateġika tal-pajjiżi msieħba fl-Unjoni Ewropea biex jaraw li tkun iktar effettiva fit-twettiq tal-prijoritajiet tagħhom. X'nemmen għandhom ikunu l-prijoritajiet tan-nies tal-Ewropa, anzi għal 5 snin li ġejjin. Is-soċjal, kruċjali hemmhekk. Il-paċi. Ninsabu f'mument importanti ferm fejn nemmen li l-enfasi fuq il-paċi hija ewlenija. Imbagħad ukoll setturi oħrajn bħall-enerġija, it-trasport, is-saħħa, nemmen li dawk għandhom ikunu il-prijoritajiet u laqgħa bħal tal-lum naturalment tatina din l-opportunità biex anke bħala pajjiż nimbuttaw il-qudiem dak li nemmnu aħna għandhom ikunu dak il-prijoritajiet u għalhekk ukoll l-importanza li fit-8 ta' Ġunju l-poplu tagħna jipparteċipa f'dawn l-elezzjonijiet għaliex se jkunu elezzjonijiet illi l-poplu fihom se jkun qed jagħti il-fema tiegħu dwar x'għandha tkun tfisser l-Unjoni Ewropea l-5 snin li ġejjin. L-ewwel round ta' konsultazzjonijiet saru f'Berlin, Copenhagen, Zagreb u Pariġi. F'dan ix-xahar kompla t-tieni round ta' konsultazzjonijiet b'din tal-Awstrija hija waħda minn oħrajn li se jsiru f'Vilnius, Bukarest u Varsavja.